Komplow jingħataw aktar riżorsi lill-qasam tal-ġustizzja bil-ħatra ta' 4 maġistrati ġodda. Il-ħamis filgħodu l-Uffiċċju tal-President ħabbar lil maġistrati il-ġodda huma Kevan Azzopardi, Gianella Camilleri Busuttil, Abigail Kritjen u Joseph Gatt. Dil-għażla saret wara espressjonijiet ta' interess għal dawn l-4 karigi f'Diċembru li għadda. Il-Kumitat għal ħatriet tal-Ġudikatura irċieva u arbel b'kollox 26 espressjoni ta' interess għal dawn l-4 karigi fil-qrati Maltin. Nall-erba' li għadda il-Kumitat ippreżenta lill-President ir-rapport dettaljat dwar il-kandidati li ġew irrakkomandati b'mod unanimu bħala idonei għal din il-kariga. Din iż-żieda fil-korp tal-ġudikatura hija parti minn proċess sabiex ikun hemm aktar imħalfin u maġistrati fil-Qorti tal-Ġustizzja. B'hekk mhux biss tissaħħaħ il-ġudikatura imma tkompli tiżdied l-effiċjenza tal-qrati. F'Diċembru li għadda, Dorin Clark u Joseph Demicoli inħattru imħalfin ġodda.